L-avukati tal-familja Karwana Galizja prezentawit it fil orti fejn edin jitolbu biex l-istat jieħu l-miżuri li jwasslu għall-inkjesta pubblika biex wieħed jara jekk l-istat Malti hux qed jimxi mal-applikazzjonijiet tiegħu biex tiġi protetta l-ħajja skont il-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet umani kif inhuma korporati fil-Liġi Maltija l presentata fil primawla tal-orti ċivili fil-ġuristizzjoni tal-orti konstituzzjonali fi San Peter, Matthew, Andrew u Paul Caruana Galizia u jandirezzata lejn l-Avukat Ġenerali, il-Ministru tal-Ġustizja u l prim ministru Jinaħat l-inkjesta publika għanda t-inkludi obligazzjoni biex t-investika dwar jekk l-til ta' defni karwana Galizja se ta' siġi evitat u jekk l-istat meċiċ ma' l-obligazzjoni jittijaw li juhu l-mizuri neċessarji fid dawl ta' ċirkostanzi l-indikaw li karwana Galizja kienet fil-periklu u jekk jana l-protezzjoni mistennija u neċessarja. L-inkjesta ndaw kol t il-proċeduri, il-proċessi u l-istrutturi amministrativi kienu sufficienti li jindikaw jek l-Istat kien xjaf dwar il-periklu li defni Karwana Galizja kienet għaddejja minnu u li kien xem bizzejet strutturi li kellom jindekaw li kellom jisiru mizuri ta' protezzjoni u fl-assenza jinvestigaw dawn il-proċeduri proċessi u strutturi biex jissaħħu. Il-falliment li wieħed jappunta persuni indipendenti u imparzjali biex jagħmlu l-investigazzjoni sura maħalliet li l-familja Karwana Kalizja li btażla li fli jibdew proċeduri legali kontra l-persuni responsabli u s-sitt li kienet iffirmata mill-avukati Jason Azzopardi, Yves Borg Costanzi u Teris Komodine Kakija.